Fit-8 snin ta' Gvern Laburista smajna bi skandlu wara ieħor, skandli li dwarhom qatt ma saret apoloġija pubblika mill-Prim Ministru Robert Abela. Fost lista twila ta' aħbarijiet xokkanti, iktar riċenti wieħed isib l-allegazzjonijiet serji li qed joħorġu fil-qorti brabta ma' Ministru preżenti tal-Labor u ex-Ministru. It-tnejn dejjem skont dak li qed jgħid il-koħħu involuti fil-kriminalità. Dan fil-waqt li sirna nafu li l-kumpanija Macbridge hija taċ-Ċiniżi li nnegozjaw il-bejħ tal-Ene Malta, skandlu li kompla wkoll jitfadaw l-akbar fuq l-iskandlu tal-Wind Farms tal-Montenegro. Dan fost aħbarijiet ma jaqtaw xejn dwar l-ex Chief of Staff ta' Kastilja Keach Kembri li dwaru hemm biżżejjed provi prima facie. Dwar dan kollu skit assolut minn Robert Abela li minflok indirizza dawn il-problemi urġenti it-tnejn sifer lejn il-Libja. Sa issa ebda apoloġija mill-Prim Ministru, għalkemm id-deputat mexxej Laburista Daniel Mikallef jaħsibha mod ieħor u bħal donnu lest jiskuża ruħu man-nies, pożizzjoni kompletament l-oppost ta' dik li qed jieħu Abela. Il-Prim Ministru għadu ma skużax. Jien qed nitlob apoloġija lil dawk li jħossuhom imweġġaj dak li ġara. U l-Prim Ministru ma għamilix di, iġi taħseb li bħala Prim Ministru tal-pajjiż għandu jagħmilha. Weġibtek tajjeb u l-Prim Ministru wera mhux darba jew tnejn l-umiltà tiegħu u eventwalment imbagħad iwieġeb il-Prim Ministru meta issaqsih id-domanda inti weġibtek naħseb. Dawn kienu ir-risposti li tana l-Prim Ministru fl-aħħar jiem. Semmejt l-interess nazzjonali. Taħseb li kienet fl-interess nazzjonali li il-Gvern jibqa' jiddefendi lil Keach Kembri minkejja l-allegazzjonijiet kollha sal-ġurnata li rriżenja fl-2019? Jien nista' nwieġeb Albert għal dak li għamilt jiena. Ma tħoss li Partit Laburista għandu dover li jitlob maħfra lil dawk l-eluf ta' nies li taħu fiduċja darbtejn infila fl-elezzjoni tal-2013, fl-2017, fiduċja bil-bosta li fuq dan il-punt partikolari naqas il-Partit Laburista? Ma naqbilx miegħek li irrid nagħlaq iċ-chapter ta' dawn it-8 snin fil-Gvern, anzi, gbura ħafna bih dak il-kapitolu. Tiskuża ruħek għalkemm iddefendejtu? Ġurnata tajba kien. Talk is very cheap. It-test veru x'inhu? It-test veru għal-azzjonijiet. Id-deputat mexxej tal-Partit Laburista kien mistoqsi wkoll dwar e-grant u x'investigazzjoni għamel il-Partit Laburista dwar din il-kumpanija segreta. Jien m'għandi l-ebda indikazzjoni li fuq dak li qed tgħid u frankament il-partit m'għandux il-mezzi biex jinvestiga dawn l-affarijiet fuq il-kwestjoni e-grant kien hemm inkjesta maġisterjali. Intant, waqt l-istess konferenza tal-aħbarijiet, staqsejna l-President tan-nisa Laburisti Nikita Zammit Alamango x'taħseb dwar il-fatt li l-avukat Lynn Fawrek-Irkop irtirat il-kandidatura tagħha mal-Labor u jekk hemmx aktar kandidati li qed jerġgħu jaħsbuha mill-ġdid. Le minn naħatija minnix informata b'Briżenni jew nies li resqu mill-Partit Laburista tissemmi tal-Lynn. Il-bira ovvjament kulħadd għandu id-dritt li jagħmel dan, jista' jkun li kulħadd jidħol għal xi ħaġa ma jkunx jaf għal xi ġdieħ. Kien Kutajjar, Net News.